Il-qorti laqgħet it-talba tal-NGO Repubblika ordnat inkjesta kriminali dwar allegazzjonijiet ta' korruzzjoni fl-iskema tal-bejħ tal-passaporti mid-ditta Ketkuti Kawki. Dan wara l-istqarrijiet xokkanti u skandalużi li ħarġu mid-dokumentarju li xandar ftit tal-ġimgħat ilu fuq l-istazzjon M6 fi Franza. Kienu fil-fatt ġurnalisti Franċiżi li produċew il-programm Enki Esklusiv ta' 22 ta' Settembru li kixfu dak li huma sejħu rabtiet mill-qrib li hemm bejn aġenti tal-iskema tal-bejħ tal-passaporti u membri tal-kabinett ta' Muscat. Rappreżentanti tad-ditta legali Ketkuti Kawki qabdu b'kamera moħbija jikkummentaw dwar il-manuvri tagħhom biex ibbijaw il-passaporti tal-iskema tal-IIP. Wieħed mir-rappreżentanti spjega kif fil-proċess biex tikseb il-passaport Malti b'din l-iskema jistgħu jagħlqu għajnejhom u jduru mar-regoli. Dan apparti l-produzzjoni referita tmexxija tal-Gvern f'Malta bil-frażi ġenna ta' korruzzjoni. Fil-filmat li ħareġ lura f'Settembru, l-ġurnalisti Franċiżi kienu qed jippużaw ta' parsi aġenti ta' klijenti fl-Afrika li rridu jixtru ċ-ċittadinanza Maltija u l-avukati Maltin ma kienu jafu b'xejn. Fil-programm li xandar anke online, ir-rappreżentanti Maltin ma ddejqu xejn isemmu l-ħbiberiji li għandhom mal-Prim Ministru Joseph Muscat u mas-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia ma jinqos li jżeffnu wkoll l-isem tal-Ministru Owen Bonnici minħabba li hu kien jaħdem ma' din id-ditta fil-passat. Giulia Farrugia, la secrétaire d'État actuellement en charge du programme, c'est une amie d'enfance de ma femme. C'est bon d'avoir une femme avec des amis pareils. Quant au Premier ministre, j'étais à l'école avec lui. Mais c'est fréquent à Malte. C'est une petite île. Qoddim din l-umiljazzjoni, il-gvern ta' Joseph Muscat kien spiċċa d-daru mal-ħajt u kien kostret jissospendi l-liċenzja tad-ditta Ketkuti Kawki, ditta li issa wara l-kawża li fetħu Repubblika se titpoġġa taħt inkjesta kriminali. Jason Azzopardi kien l-avukat li assista lir-Repubblika f'din il-kawża.